Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern offra li wara li jsiru l-aċċertamenti meħtieġa isewwi l-ħsarat tal-bastiment Conscience li bejn il-ħamis u l-ġimgħa allegatament ġie attakkat barra l-ibħra territorjali Maltin. F'kummenti mal-ġurnalisti Dr. Abela qal li fil-każ hemm element ta' sigurtà nazzjonali li hu doveruż fuq u li jipproteġih u nnota li s'issa ħadd m'għandu l-fatti fidejh dwar dak li ġara. U għamilna wkoll offerta biex il-ħsarat li hemm fuq il-bastiment wara li jiġi aċċertat illi il-merkanzija li hemm abbord tiegħu hija ntiża għal għan umanitarju għax dak huwa fatt illi għad ukoll irid jiġi stabbilit billi l-kru tal-bastiment għadu ma tax il-manifest ifisser dik il-lista ta' xemm abbord il-bastiment, dik il-lista ta' ma ġietx ipprovduta lil Transport Malta. Nitkellmu dwar bastiment illi huwa mingħajr bandiera u tajjeb illi ngħidha din mingħajr bandiera mingħajr klassi m'għandux lanqas polza ta' assikurazzjoni fuq ġifieri dak huma fatti illi wieħed irid joħodhom ukoll in konsiderazzjoni. Dr. Abela qal li s-soluzzjoni li qed jipproponi l-Gvern dik li qabel xejn jitla' server marittimu fuq il-vapur biex fost l-oħrajn jistabbilixxi n-natura tal-ħsarat jekk il-bastiment jistax ikompli jsal Palengaza u jekk il-ħsarat jistgħux jissewwew fuq il-post, tipproteġi l-portijiet Maltin u tiżgura li s-saħħa u s-sigurtà tal-persuni abbord il-bastiment qed tiġi protetta wkoll. Proposta li qal Dr. Abela qed tiġi rrifjutata mill-kaptan tal-bastiment. Dr. Abela qal li n-negozjaturi mill-Korp tal-Pulizija lanqas ma tħallew jitilgħu abbord. Il-pożizzjoni ta' Malta qal il-Prim Ministru Abela ċara qabel ma bastiment jitħalla jidħol fl-ibħra territorjali Maltin, il-kontroll irid ikun fidejn l-awtoritajiet Maltin. Qal li l-offerta lil kru l-passiġġiera biex jinżlu l-art għadha u sa tibqa' miftuħa. U mistoqsi dwar il-każ fuq Net TV u Net FM dalgħodu il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li din is-sitwazzjoni delikata ħafna tant li talab lill-Prim Ministru biex jiltaqa' miegħu urġenti. Attakk li seħħ huwa deplorabbli li seħħ attakk bil-mod kif seħħ żgur ma nħeddux pjaċir b'dak li sar, però għad hemm numru ta' mistoqsijiet u kien għalhekk illi jiena ħassejt illi kelli nibgħat nikteb lill-Prim Ministru biex niltaqa' miegħu b'mod urġenti flimkien ma' kull entità konċernata ħalli nkun nista' nifhem aħjar x'inhi s-sitwazzjoni. Ma' Dr. Grech, Dr. Abela qal li sa jkun qiegħed f'qagħda li jitkellem għax sqar li dwar kwestjonijiet ta' importanza nazzjonali qatt ma ħa pożizzjonijiet partiġani. Dr. Abela qal ukoll li l-Ambaxxatur Palestinjan qed jinżamm informat u hemm qbil miegħu dwar kif qed jittieħdu l-passi u qal li għaddejja wkoll komunikazzjoni fuq livell ministerjali m'Iżrael.